Luna Mana, grazie u kollu d-djenza tkonek prezenti dejjem dejjem magħna fil-verità u jagħtuna ħafna support u kollu. Grazzi lilek li tkunna mid-dar illi tagħtuna ħafna ħafna kummenti. Nfakkarkom il-Facebook page hija hemmhekk, komplu għamlu like, komplu kummentaw. Għandu ukoll l-Instagram tiegħi Rainbow Official u kif ukoll għamlu follow għaliex nieħdu gost ukoll bil-kummenti tagħkom u għamlu follow mbagħad tkun tafu jiena x'qed nagħmel. Ġifieri grazzi lil daw koll għaliex għalija tfisser ħafna ħafna ħafna. Ġifieri napprezza kull kumment illi tibatu. U la semmejt il-Facebook għandna varji kompetizzjonijiet fejn tistgħu terbħu ħafna ħafna regali kull ma tgħu tagħmlu itlu hemmhekk għax għal dan ix-xahar ukoll dawk ir-regali huma kollha tagħkom. Għandna l-kompetizzjoni tal-Kalbros illi qiegħda magħna mill-ġdid ukoll, kull ma tittgħamel idħol għamel like fuq ir-ritratti li taraw u kkummenta u xaħat minnkom ukoll jista' jerbaħ mera grazzi lil Kalbros Bathroom Center, grazzi lil Sonja, lil Charles, lil Shanice, lil Shanice, grazzi tim kollu ta' Kalbros illi dejjem ukoll jagħtuna ir-rigali minn sibt tal-ieħor. U wasalna għal-gossip, is-sezzjoni li tant qed nħu gost nagħmel u intom ukoll minn ġewwa djarkom u nsiru nafu dik ix-xi ħaġa iktar ngħidilkom minn issa illi llum għandna ħafna ħafna artisti fosthom artisti Maltin ukoll. Nagħtu merħba mill-ġdid lil Jeff Darmalin, lil Jeff Rankalan, Sara Darmalin u l-Abigail Vic. Kif aħna? Dawartekom kull jom fabli l kull għal illum. Kif intom? Kollu sew? Ħudu postkom? Tajjeb, tajjeb, dejjem. Isma' dejjem hekk, dejjem bistil partikolari li tal-jintom, eh? Nippruvaw ta' kull darba. Tħobbu, tħobbu, ek, tħobbu timxu mal-moda. Isma, l-lum ta' fi ħanuħotkom, l-lum ħanuħotkom propju fejn sar il-Golden Globe Awards tal-2019. Għandkom il-paletta suċċessu falliment, tistaw tużaw għadejjem, tistaw jekk tridu wkoll tastjenu, però naf kif intom li tal-intom illum il-ġurnata ġifieri użaw kemm tistgħu. U tistgħu wkoll issegwu lill-ħbieb tagħna anki fil- Facebook page tagħhom ukoll fejn anki jitfgħu wkoll diversi kummenti anke fuq il-Facebook page ta' sektek, ġifieri importanti. Nibdew? Nibdew. Eh? Isma' l-ewwel nettek qed narakom kollha differenti, ma ovvjament ġejna s-sajf. X'hemm, x'hemm l-iktar hekk apart il-moda, x'hemm l-iktar li ħanaraw din is-sena? Fidi, kullu jina nħobb nkellmu ħafna fuq kuluri, kif fuq telespettaturi, għalfat li fissat fil-kuluri, kemm skuri kemm ċari. Thanks ta' ħafna designers, il-kuluri ħafna xelta kbira, forsi qabel kellna kif dejjem għadd, forsi blu wieħed, gris wieħed, mint wieħed, iżdissa il-blu inferex sew, l-aħmar inferex sew, jitjiżdiedu kull season il-kuluri u hija xi ħaġa sabiħa forsi. Jeff, inti? Għas-sajf, fejn għajdu? Għas-sajf. Il-mint ma jdiqnix, il-kanela ċar ma jdiqnix, laqas isu nudek, bex, xi orange, pink, believe it or not, ma tantx jogħġobni. Le? Forsi mħabba l-kannaġġon u hekk. Taqbel Abigail? Jien nħobb ħafna l-iswed, sajf u xitwa. Dik fil-verità ma vera, anke qed mortiġijiet u hekk, imma l-ewwel kienna fuq l-etikett, ma taħsbux li pereżempju tilbes l-iswed huwa. Inħobbhom, inħobbhom il-kuluri. Imma l-iswed jisma nkunx irid nitilqu. Ma naqbilx ma bigel għal-fatt li jekk jiġi s-sajf, tista' tilbes l-iswed, okej, fajn, iżda l-għandek opportunità li ta' tilbes kulur, jina nħobbu l-iswed. Nilbes kuluri, ta' mux dejjem l-iswed. Mela, ħana mela, kara, ħarsu li jawnek, mela, ħana tfaħħa Facebook, all right, tistaw ukoll tajdu n-najntom, x'taħsbu, u ovvjament naf li jina mmur ħafna tiġiet u ħafna okkazjoniet u ħafna minnkom narakom l-iswed, jina ħankun onest. Min nistess, forsi, eja najdu għax jina raġel, li ma fil-verità, sutsew da dejjem toġobni u nara niktar eleganti bija, imma dik l-opinjoni tiegħi, però issa, ovvjament, għajdunna intom x'in l-opinjoni tagħkom fuq Facebook ħan nisma' wkoll minn għandkom. Kontent tajdli. Anke sjut, saw stant sjut illum il-ġurnata li tista' ddaħħal kulur biex dejjem stick to black. Jina nara il-kaler huwa positivity fil-ħajja. Tox tinkwita bigel vera da fin-nofs imma din tnej kontra. Lele, qegħdin tnej kontra tnej għax jina trawni bil-kuluri. Ovvjament, kummentaw li intom biex nqulli xi għalhe, però jina l-iswed nara nidejjem. L-iswet eleganti dejjem u sabiħ. Tku sejf zgur l-iswet. Eżatt, dik it. Fadik il-kelma dejjem sejf. Iżda jekk għandek forsi sajf u kif qatt qabel qed jiżdiedu ħafna l-kuluri, għalfejn m'għandekx tmur fuq kulur? Tipprova. Why play it safe ta' tista' tagħmel risk b'kulur u tkun differenti minn ħadd ieħor? Xorta tista' tu riskju bl-iswed però eh? Eh, għax inti mbagħad. Xorta tibqa' sejf. Għax imbagħad se tesperimenta b'ħafna iktar affarijiet apparti il-kulur, hemm ix-xar, hemm il-makeup, hemm l-aċċessorji. Ġifieri. Mela, nibdew bil-Golden Globe Awards 2019 u ħarsu l-hemmhekk ħanibdew bl-ewwel personalità Mariah Carey.
Ettaraw sew rajt? Għan armalu. Kif ibni Maria Kerri naħseb qasqat forsi ma kienet daqshekk ħażin għalfatt li. Suċċess jew falliment? Le, suċċess żgur. Ollhom, ollhom. Black dress allura sejf żgur. Suċċess għax kemm xejn boring għalijaj. I mean, she couldn't go wrong with a black dress. Seta tibisa ġaħja. Imma forsi ħana lik Maria Kerrija naqra ħafna fuq għajina u naqra fuq għax għanda da s-sirġ li nsegwija l-emmu law, ta' mxie kolli li. Imma i tajt ħafna li, jow jow dejter ħafna ġifiri dak it-tip, fil-li kolla 5 kilos, fil-li kolla 6, fil-li t-nizzilom f'daqqa ġifiri naħseb. Jista' kulli marret bl-iswet għalix tellaċ naqra forsi fissu kolla. Anzi, l-lum il-ġurnata nħedġu anka li l-dawk li forsi jħossu għom li għandhom appizzet li they go for colors as well. Aw ħafna. Gina għet minn forsi fitness li ma naqbilx li xejdux l-iswet il-raqqa. L-iswet, l-abbjat, l-isfar, l-oranġo da. Kiku vera jraqqa, kiku ħajti, kolla bl-iswet minna mela. Ebbigel ma nix bżon. Imma jina ma għalfat li jina nilbess l-iswet, nilbess kanni, nilbess l-grisu, nilbess l-ħamar. Xorta, ġefri ħanibqa, u biex għax nirqaw nirqxin. Fim, fil-sens, jina ma nemmiċ għax l-iswet. Ma nemmiċ għax l-iswet. It-tini wahda, ħajkolli naġġa li Julia Roberts. Cape? Le, falliment. Għalfat li l-oħrajn kolla evening work ma narraħiċ daqsek eleganti għal-event li kienet fiħ. It's quite casual, satajt, għalfat li huwa għal-tsiet. Jinnna prezza għalfat li daħlet, kemm vibe maskulin, kuf ukoll feminin, għax għandha għal-tsiet u mbagħad għandha t-tul fuq wara. Jien meta nara styles jkunu differenti minn styles oħrajn ma tantx tara ħafna minnhom, napprezza l-fatt li xi took the risk. Li għandek ma tix tinsa l-event ukoll. Iva, imma kien hemm nisa li bsu suits ukoll. Imma forsi xi music li preferi suit minn li hekk. Għaġbitni jena. Preferi suit minn li. Nara ħajtar xi music awards hekk xi ħaġa ktar fan. Il-Golden Globes. Ok, ħanaddu għal Hot Lift Lady Gaga. Ding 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 ding. I love. Marret, marret. All out. All out, imma fissess waqt istil differenti. Xini? The best look għali of the night. Anka l-għamne ċari għabil ma l-libsa, ċarġa differenti. Naħseb ftit nies jistgħu maqdru din il-look. Għalfatt li kemm. Ngħidu għak kifini għalfejn qiegħda, eh? Mhux qed mhux imkien dan. Ulew mhux hekk. L-avveniment, kulħadd jaf bil-karattru tagħha u din taffetwa too much il-karattru tal-persuna. Jiġifieri persuna plain mhux ħatilbislek dik il-libsa, persuna bħal Lady Gaga avventuruża u hekk ħatilbisilek. Fil-verità e bold statement dress, imma fis-sempliċità tagħha. Għax m'għandix ħafna kuluri u ħafna patterns u hekk, imma fis-sempliċità tad-design tal-libsa. U dik li qablet ċara l-istess u ġbidkom. Biltu, mela. Naraw issa lil Billy Porter. Hawnhekk ħadd naraw xi ħaġa differenti. L-ewwel qalet li rajna lil Julia Roberts li kienet riski għax għamlet il-qalziet. U dad-darba għandna raġel li libess. Cape. Anzi hawnhekk mhux forsi mhux daqshekk. Olli għadek ma lejtix. Għalfatt le jiena I like. Suċċess għalik u intom falliment għat nejl intom. Mela, ebda l-fej suċċess, għalix suċċess? L-ewel ħagġa, he took the risk, why not, għal xie xur raġel, għandu xal fej jilbess xaġi differenti. Fl-Oscars, literally ball gown libess, ġuri forsi jekk għawek libess cape u għandek suit, ġviri totally, it's a risk, ma why not, jina nilbisa. Joġbuni dal-istigli. Le, fuqek nimmaġinax, inti ħafna dal-istigli. Joġobni. Minna ħatakom għal-fejn fallimit. Too much going on. Joġobni li kolok fashion sense għalik, imma mbagħad mhux to this extreme. I like il-color pink, ħafna, ovvjament, kif tistgħu taraw. Dak il-middel il-pink. Mbagħad dash l-istatement. Kif għamiltu suċċess u l-pink ma tħobbux? Le, l-pink, imma l-outfit. L-outfit toġobni, kif inhi toġobni, il-kulur ma joġobnix, ma jimportax. Iżda l-outfit toġobni ħafna. Abigail? Jina kif qed hemm too much going on, alright, bil-cape very nice, imma hemm id-dettalji ta' fuq ix-shoulder. Hemm iktar l-isfel fil-blazer, hemm iż-żarbun, il-kalzetti bojot. Meta tħares lejha ħajnejk imur fuq ħafna affarijiet, mhux kien hemm xi ħaġa statement waħda. There's too much going on. Sek fejħat ħares. Prova jkun statement
wis qed jipprova. Ara Lady Gaga kienet iktar sottili ma xorta kienet. Pereżempju inti llum ħalla għandek il-ġaketta, rajt għandek il-bandana fuq ras. Għandek il-ġaketta statement li tidher, però mbagħad m'għandekx l-qalb. Eżatt, mbagħad kif l-affarijiet l-oħrajn sempliċi. Eżempju l-bandana nħobb nilbishom, imma għal dan look mort fil-plane fejn solt nkun bil-bandana patterned u hekk. Peress li l-ġaketta ġa patterned minna provajt nkun mbagħad. Isma' kurzita. Ma kellekx tajt ma' ġef qabel jerakku. Le. Żgur. Le dan. Le ta' fallix għax tilbisilek roża. Forsi apposta. U jħalli n-investi rritijina, jina ħalli n-investi rritu, fil-sens ma dakx, ma ġili mxelbis morbid delta ġifiri, u muxin lilu u lili. Jien iktar najdu. Yes. Għax naħseb jina jazdu l-vejjeġ fil-verita. Jina muxax mandiċ sens, ta' mandiċ forsi jina nir-relaxja li nibda nażel l-affarijiet jina. Allura ma ta' nsibom l-esti kun jafu l-istil tijaj. Kom nsibom l-esti. Komdu s-bom, imma sabiħu koll li titħoġo l-gwardaroba u tintelef għal pliħuħieċu koll. Ġeffi hob dejjem iżom dik li jkun eleganti. Jina nħobb nimmiksi għal-ftit. Daqqa fej okkażjoniet fejn nkun pulit u daqqa fejn nħobb nkun iktar casual, iktar stajli xi wkoll, nipprova għal-kalm him down. Mela, wara Billy li ħa żewġ fallimenti u wieħed suċċess, ħamor wissal Nicole Kidman. Xtajdu li fuq din? Jida Nicole, ma il-libsa ma diqnix, xorta falliment, għalfat li Nicole personali ma tantx għandha stil, mara eleganti u rajt mara sabiħa, iżda le, ma taġobniex. U l-libsa kemm il-fabrik ma żgur mhux tip tiegħi. Intom? Jien m'inhiex ċerta jekk hux suċċess jew falliment nista' nagħmilek fin-nofs. Imma l-iktar u għajab għaj lajd li l-iktar l-iktar l-iktar. Nasib iktar li ndaw għalaj falliment. Għal raġuni? Li l-istess, dak il-materjal li ma tanċo ġobni, sequence naħseb dak għet nara sew. Isu xajni sorta. Too much, mux, I mean, she looks good, but I wouldn't go for that look. I don't like the material, in my opinion. Mela, minna u niftiti għan għandi iktar għalikom, ta, pero għan għaraw u koll, nafitko għadin tistennewom, se għajdu, u daw tafu li l-lum il-ġunata jidu għakif uħossuwa fuq il-personalitajiet Maltin, ovvijament aħna ħafna jħuwa li ħdejem namlu ċara mux fuq il-personi u fuq il-karazzu, dejjem qed nitkellmu f'dal-każ l-lum il-ġunata għaliex għandna gossip differenti fuq ħafna u ħafna affarijiet differenti ġifieri mhux biss fuq wieħed, ma illum qed nitkellmu biss fuq id-dehra ta' dak jew dik li tkun. Grazzi ħafna tmur lil Benna, JB Stores, Talira Plus, grazzi Carl Bros, grazzi Chic Choice, grazzi lil Access Beauty Salon, grazzi wkoll Atlantic The Convenience Shop, grazzi lil Dallas, grazzi lil Amrita, Dylan's House of Candy, Aidu Events, Silvia Baza, Car Pisa, grazzi wkoll The Food Intolerance Test by George Grech, kif ukoll ningrazzjaw l-Exxon tal-gżira, ħankun magħkom mingħajr ftit ieħor fejn ħa naraw x'inhu ġej u magħna dalwaqt. Carmelo Delia. Furniture from our family to yours. It's Saturday night, we on our way.
Meta tagħmel ix-xirja tiegħek mingħand Exxon ta' Gżira għandek free delivery. Kollox beda 10 snin ilu. Mill-ewwel ħanut f'Ħażebbuġ, il-ħwienet tal-convenience illum huma mifruxa madwar Malta. B'aktar minn 60 ħanut għas-servizz ta' eluf ta' klijenti. Minn kmieni fil-ħodu sa tard bil-lejl aħna nservu ta' serħan il-moħħ għal bosta nies. The Convenience Shop. 10 snin ta' konvenjenza lill-klijenti tagħna. Designed by Paul Target. I need the best sleep possible every night. That's why I choose Mattress Collection. Mattress Collection. Mattress Collection. Designed by Paul Target. Malta! Michela, live in concert. Il-ġimgħa 7 ta' Ġunju, festa pubblika, fi Piazza Tritoni il-Belt. Kunċert b'xejn għal kulħadd li jibda fit-8 ta' filgħaxija u Michela tkun akkumpanjata minn diversi kantanti oħra. Din l-attività qed tiġi organizzata bil-kollaborazzjoni tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-mitsena anniversarju ta' 7 Ġunju. Nixtiequ nirringrazzjaw lit-tim personali tagħna. Korte Fjell u Pedro Del Hierro għall-ħwejjeġ kollha tagħna. Bata Azraben, Antonio's Barbershop, il-barbier uffiċjali. Precious Pearl Beauty and Massage Spa, Ocean Beauty Spa and Academy. Golden Rose Cosmetics għall-prodotti tal-irtok. Rosemary, Chic Med Aesthetic Clinics. Tuwako Opticians għandu ċalijiet kollha u contact lenses. Antonella Vella minn Beauty Team. U għall-lifestyle change tagħna nixtieq nirringrazzjaw lil Dr. Juice għall-ikel u l-juices kollha. Reflex Total Fitness għall-personal training u gym. U Ryan Wardman il-nutritionist. U Rocco jirringrazzja lil Pet Love. Għana literalment ma għafnix u għan komplu ma l-biftana ma ġeffalan u Abigail illi għan raw aktar minn dak illi sar fil-Globe Awards u fuq kollox, apparti il-Golden Globe Awards, għanna u koll il-personatajiet Maltin għana jitek f'posti differenti fejn għanna ritratti differenti tagħhom u għanġellukom t-kommentaw na fil-li mux għat-dejqu. Mela, għan komplu minn dak li għal Golden Globe u fil-fat s-sanna l-Krizi Metz għan raw naqra. Suċċess jew falliment? Falliment, ara taqbel ma l-falliment. Għax ħamra, imma ta' falfej għal-ħaġa waħda biss. Inti għattinna li qis kbir issa, fis-sens size li kuna għal-kbar, jista' jilbes laħam, kullu rid vivaċi. U kont ħajda di, jien ma djaqnix, imma l-libsax mhijiex tajba għal-fatt li kieku kkreat bħala waste, xi belt, jew xi ħaġa, jew xi print, jew xi lazy pull so and so, li tgħid li għandek il-bodies, il-waist, il-hips u tibqa' nieżel, iva, imma hekk block color le. Jiena għalija li kienet kapaċi toħroġ b'kulur, orrajt suċċess f'dak il-lat. Imma l-falliment għal-fit tal-libsa, il-kat tal-libsa. Hemm ħafna silhouettes li persuna dik is-size tista' tikkrea b'modi u stili ta' ħwejġ differenti. U anke tagħmel vi u fuq id-dinja. Literalment kaxxa kwadra libsa meħju ta' dritta kaxxa qed ma toġobniex. Abigail? Toġobni jiena. Il-fit toġobni jogħġbuni d-dettalji fl-sleeves qegħdin naqpaft u hemm crystals fihom jekk qed nara sew. Vera elegant, il-hair, il-makeup, kollox. Di tal-wejt ma tara ħiex funny? Le.
I mean, she looks good. Le. She looks good, imma hemmx xi ħaġa missing. U ma tajtx fix-shoulders baqa' tiela l-materjal hemm naqas. Qed tikxef naqa' cleavage. Tikxef ħara quddiem u fil-waist kont nagħmel ċunturin xi ħaġa żgur ħalli naqta'. Plus li t-tul tal-libsa dik il-libsa hija. Skużani waħda jekk tagħmel ċinturin. Ċinturin skont. Bħalmi size. Bħalmi size tagħha mhux ħatkabbar iktar imbagħad. Le jkun ċunturin dejti pulit. Tal-beading, so and so. Jima d-għalix, pero naqbel ma Abigail kienet avventuruża u ħarġet dak il-kull. Pero mbagħad naqbel ma'kom sa ċertu punt għaliex ġieli rajnija wkoll il-Kristi li ma tidix daqshekk ta' iskabbari ma fil-verità kabrita iktar dak il-kulur. Għax mhix qed tiddefinixin tal-ebda proportion. Okej, mela, ħankoblu Charlize Theron. Għalzit imma huwa tnejn sew. Għalzit dublet. Jina di għalija suċċess għal-fatt li mara elegantissima, tilbes dejjem tibqa' mara pulita, sabiħa, eleganti, smart. Ġifri għalija Charlize Theron hija waħda minn dawk li dejjem tkun suċċess. Alan, għaw, Jeff. Nemmen li. Skull suċċess għax sejjerek bi. Għalek. Le, suċċess għax eħe il-mara sabiħa, ovvjament. Iżda l-outfit setat tmur tik iktar il-Golden Globes, ta' mux sejri niklupit, sa' fis-sens. Nemmen li seta tmur. Mela falliment għali għal dak il. Seta tmur. Mela falliment. Ok, Abigail? Lejn naqbel ma Ellen, vera eleganti, kollox joġobni anka, kollox. Memx xi ħażin xi ngħid fuqha. Tu plain. U qed jgħid għal dak l-avveniment. Ifimni l-ewwel hekk qed jiena wkoll għax l-oħra bejn qed bil-qatt. Titqis li din. Imini l-avveniment u xinu, fis-sens ikun jindiġi mistieden. U l-istil taħħa. Imur bxi ħaġa iktar m'hemmx għalfejn ħafna, imma mur bxi ħaġa iktar. L-istil taħħa ġieli rajnija bistil ħafna iktar flamboyant. Ħan Nicole Kidman, ma tħobx testperimenta ħafna, tkun preferit ġieli kienet tibsa eleganti. Għax għandi ħafna iktar, għaddi l-ħaqom. Għanna s-sal il-Elsi Fisher, għed kelmu kam titu ma nishtiq narom kolla. Din? U le pijama. No way. Jien naħseb imma jew forsi kienet tart u baqgħet ġejja minn ġisodda b'kollox. Jew forsi ma kienx taf x'ħat ilbes. Ara f'dal-każ għamlet il-belt imma l-belt jisuja post. Għażel ġej. Għamlet uċ-ċinturin hemm. U ejju għamma le. Kollox kulur wieħed hemm mill-basket saż-żarbun. Saċċinturin xeqqas. Dik l-iktar ħaġa li ddejjaqni, jiena speċjalment ħafna martini ħobbu l-basket, iż-żarbun, l-accessories. Wanka jekk event kollox il-belt, kollox ikun jaqbel. Iddejqed dal-event. Diġà għadha ġewwa. Skola x'hemmhekk fil-red carpet. Fuq red carpet u ddejqed diġà titlaq id-dar. Jista' jkun ma sabitx il-likel favorit tagħha. Ankomplu, għannissa lil-Rami Malek. ċi tajdu li fuq dan? Ifimni. Raġel, forsi ma jkunx jista ma jmux daqshekk ġo falliment għal-fatt li the normal suit, the normal shirt. Safe. Ma tistax tmur wrongu hekk, u sejfu. Pulit. Għalhekk inti nofsi, għax seta' jmur għal xi ħaġa iktar. Ma pulit. Hekk imma fl-istess ħin pulit, ma tistax tgħidlu li mhux pulit. Però xi kultant. Oġobni li avolja qmiż bajda txof libsu abjad. I like, avolja qabelet. Li kollox kulur wieħed. Ma nistud sewda. Imma very nice, I like. Smart ħafna. Jiena jogħġobni vera l-istil tiegħi, però xi kultant kif għadtilkom jiena mmirakom għax intom toħorġu bistil avventurus. Però jinnuħu minni meta jkollix avveniment qatt ma kont tal-Global Awards ġifieri mhux avveniment ma' forsi jkun naqra kbira hawn Malta nħobb li nkun safe bħala outfit. Ma tħobbx tkun avventurus u tirriskja ftit. Dak ġożmar mhux jien imma. L-aħħar mill-dak li huma l-awards tal-Golden Globe għandna lil Amy Samberg. Xtajdu li fuq di? Ifimni. Sabiħa, li bsa sewda, imma suċċess, pulita, sabiħa, ma sejfu. Ok. Wasal nissa għal personalitajiet Maltin. F'posti differenti, f'avvenimenti differenti, però intom ħad iġġudikaw fuq l-ilbis. Ħanara wissa lil ħatlif Marija La Barocca. Jiena minix fan tal-daw il-kmim. I mean, nara ħana għaxa ħaġa. Ara, jiena għalija suċċess. Għalija suċċess. Kont forsi nevita xejn il-kmim.
anka lej stijatek fin-nofs, et ma tanċi oġobni. Le, għara, il-lipsa toġobni. Insomma, ta' posta dak il-ħademek. Il-kmim, jina nellimina dawk il-kmim, zgur. Unħalli il-lipsa plain kmim dojo, u il-lipsa kifini s-siluet tuk toġobni. S-siluet ta' il-colors, il-mix of colors toġobni u koll, just nellimina il-kmim. Aħjar mill-li il-lipsa, just lipsa sew dendezzit, daħle dak il-kolur et esajd. Il-barokka daħħar il-kolur. Iva, dak għatta posta, għalfat li jinti automatikalment il-għajnejk imorru fuq il-lines il-suwet, allura bħala figura tiġi aħjar. Skontalan, Marija, għatta l-kmim. Imma l-inqas mill-li rajna l-oħra l-ħamra, l-inqas daħlet siluet tajba. Iva, siluet tajba. Mela, għan nistal il-Kristabel. Kristabel hija persuna naħseb li forsi ftit hawnis bħala l-fatt li she's very chic. Tkun fil-ħodu b'jogging suit u tkun għal-ofsnar tkun fil-ħaxija, dejjem dejjem pulita. Li għanda li tħobb ħafna l-iswed. Joġobha ħafna ħafna l-iswed. Nipreferi nkun nixtieq nara daqsxejn daqsxejn ta' kol ta' kaler. Why not? Għal-ftit, scarf, għanda l-scarf. Kristabel hija waħda li tħobb iżomm il-plain fil-biss, imbagħad iddaħal it-taċċis fil-accessories. Kollha tagħmlu suċċess hemmhekk kif tidher, Abigail? Suċċess naqbel. Hamor wissa għal Nicole Frendo. Mill-X Factor għawek. Kmim cape, ma nafx sa din is-sena. Eżatt. Naħseb xi normal nude beaded gown. Qasira l-libsa naħseb. Ma tantx. Xi tnarawha kollha hawnhekk milli qed taraw. Eżatt, the normal way jo. Laqsu suċċess, laqsu falliment, naħseb labita safe. Taqblu kollha. Naħseb għawek. I mean l-libsu huwa mhux għażlet il-libsa hi. Hamor wissa għal Marisa D'Amato. Skonċivent kienet. Blazer kienet xaħġa. Ma jdeja, nej xo black dress minn taħt, etnej t-sew? Dress jew għal-tiet, għax ma. Mill-li għettaraw minn fuq eja xe. Nejdlu, din da nejdlu stil malti ħafna. Normal way. Safe, just. Memx fallimment. Le, suċċess jew fallimment. Memx fallimment. Fil-ħajja tista' tkun iktar. Naħseb titkun tikad venturuża. Kolla taqblu tkun avventuruża fil-ħajja. Mela, mela. Oda zaħja, why not? Ok, mela. Ħajkolli ngħaddi għall-aħħar ritratta x'ħajkollna nagħlqu, imma dan huwa ovvjament ukoll ħamur reflex fekk jagħna lill-low il-Lewelen. Suċċess, din normi sud black or navy? Black naħseb. L-istil dejjem kien ikollu huwa stil ħafna li rifletti kif inħobb jiena. Hawnhekk forsi qed narawh iktar serju. Imma eżempju fix Factor kien ikollu ħafna ġgiget u għafek vera l-istil tiegħi kull ma jilbes vera narah l-istil. Kemm naħseb both styles kienx iqulu ta' kemm sort of suit u hekk u kemm the zip up u sort of casual smart. Naħseb kif naraw is-solt u ktar il-karattru tiegħu minni hekk anke l-istil li kantaw. Żgur. Imessa per eżempju titkellmu fuq Owen Llewellyn, qed ikanta u għandu stil, għax nafu li kanta dak l-istil rap u qed jilbes dak l-istil. Jekk imur f'okkażjoni taqblu għandu jilbes l-istess kif ikun fuq l-istejġ. Jew per eżempju jekk qed f'okkażjoni jekk qed tistejbes. Le, kif qed tgħid Abigail skont okkażjoni. Okkażjoni tkun mal-kant, per eżempju, l-istess, mhux qed ngħidu tgħid jew okkażjoni formali. Jien ngħid jilbes pulit u daħħal dik in-attaċ tiegħu. U jekk jagħmel xi performance mod, imma jekk avveniment. Le, mekk immaġinar jew xi tiegħek. Għalfejn m'għandux, why not? Nippreferih l-istil ieħor jiena mhux hekk. Anke jien nippreferi l-istil ieħor. Xi ħaġa li ddejjaqkom tal-aħħar għax għandik u din aħna rawha l-quddiem ukoll għax vera toġovni. Jiena darba kont ma' persuna u għamlit li letteralment it-tiċ kollu tikkummenta li fuq dik u fuq l-oħra, fuq l-oħra, fuq l-oħra, fuq l-oħra, ġaħġa li vera bdiaqkom, mela tkunu ma sitin ġotiċ xini. Għet nitkellmu sa minn mod ta' abbiljament, ovvjament. Li tara l-ħafna nisa kullħad bl-iswet, dik hija naħseb ħaġa li ddejjaqnina. Naħseb l-iktar forsi mhux daqshekk meta jkun fil-għodu. Ta' jkun fil-ħodu li ma jilbsux kpifel, illum il-ġurnata dik il-ħagġa li. L-iswet qed ngħidlek, l-iswet fil-ħodu ma tantx imur daqshekk, ma fil-għaxija. Fil-għaxija ma xorta tsaddaħ. Ta' l-iswet kont qed tgħidli hu? Ara, jekk tiġ fil-ħodu iddejjaqni ħafna dik il-ħaġa li hija xejdulek u għax m'għadux mod għall-kappell qasfa se ngħid xi mhux imdorja b'xej f'xahar, I mean ġi prispeċ xorta lill-għarajjes għax it's an elegant event. U fil-għaxija għalija jiena pressment jekk it's an evening wedding, in-nisa bil-evening twila u l-irġil bit-taksido bit-ċof. Mux bil-mist miftuħa, bil-mist mxamra, n-nisa tipo bitċa libsa li joħorġu Saturday, paċa fil-bija. Ġifiri. Kontiġi kullħat bit-ċof? Jina kiku jgħu, kullħat bit-tul u bit-ċof, l-irġil bit-ċof u n-nisa bit-tul. Itt-samast, kiku niktiba fuq l-invitanzi. Okej.
Lek tibba fuq l-invitija. U fil-ħodu jkollhom imur jikru l-kappella, I'm sorry. L-emma sabi l-formalità sabiħa u Abigail. Nitħaq għax naħseb l-għar darba lik tħaġa ħażina ta' meta mortiċ, meta tara xi ħadd libess l-istess libsa bħalma l-bistint. Ġatlek? Iwa, ġatli darba. Mhux għamilt? M'hemmx tagħmel, mhux laqgħet nibki ta' jew għamilt dwejja, imma ħassejt niggiża f'qalbi għax iktar kemm inħobb nibki. Mhux hekk imbagħad inti. Kif inti, eh? Imma le, xorta ħadna gost, xorta sfinna. Jina għasib natu parir, jek xie darba jġilkom ek, li jista jkun kollox possibli li jġilek. Fejtra, dik il-persuna l-lum iswali jkunu gbar, u ma ta' jkunu barra bħalissi iktar u iktar. Xaħat imur naħa u inti provaj vita fejt kuni, bil-fors, għad naħa l-ohra. Naħseb l-iktar ħagġa naħseb id-dejaqni meta jinżaw ħafin. I konsenej l-ħanħa leħ jispiċa, konsenej l-għek dik li jispiċa u nisa bil-krakar. Tistenu bat neħti kollox tistenu. Tibiċa. Illu daw il-ballerina shoes u koll. Laqba zarbu. Biex neħkizra. Fra darba morġoti ċina u s-siplentatura kolla zraben tan-nisa u kullħat jisfem bil-papoċċi. Ma xi beach wedding mod, ma mhux ġo sa. Minja bilek il-flip-flops posta ġo basket biex intajja. Dik falliment. Ara Grazzi li kontu mara, Viv, grazzi ħafna il-ġef. Franka Lazzana, Darmanu Lebegħil Vick, li kienu manna l-lum, il-taqqa maqom il-ġimad diħ, l-aktar gossip, nkun għat nistennew kol dis-sezzjoni. Grazzi ħafna l-sponsors tagħna, grazzi Kort FL u Pedro Del Hierro għal-ħwejjeġ tiegħek ta' ġożmar, grazzi wkoll il-bata għaż-żraben kollha tagħna lill-Antonio's Barbershop għall-kura ta' xarna, grazzi Liljana minn Precious Pearl Beauty għall-Irtok, grazzi wkoll lill-Golden Rose mal-prodotti, grazzi ħafna Rosemary Chic Medicine Clinics, grazzi wkoll il-Twaco Opticians għall-Nuċċalitti u grazzi wkoll Antonella Vella l beauty team. Għandina għal-istam, ma mnalle kunu dan nizmix interna għamux ħazis, ibtu għafsina għas li kontu maħna. Nawguralkom kompetenta l-weekend il-tajep, nil-taqaw id-dihla, ċaw, id-devertu, hudu gost. Ciao.